Il-lejla f'Ħalluqa bdew il-laqgħat distrett wali bħala parti mill-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Ġi tal-Kulħadd f'soċjetà li jimpurta. Il-laqgħa fil-każin tal-Partit Nazzjonalista ta' Ħalluqa bdiet fis-seba' ta' filgħaxija u qed tiġi indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia. Illum mistiedna residenti mit-tieni sas-sitt distrett elettorali fil-waqt li l-laqgħa l-bqija tad-distretti ssir għada fil-każin Nazzjonalista ta' Ħalbalzan. Dawn il-laqgħat ġew introdotti mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia sabiex iwessa l-partiċipazzjoni tan-nies fil-Kunsill Ġenerali. L-erba' imbagħad jibdew is-sessjonijiet plenarji fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-ġimgħa issir laqgħa distrett wal f'Għawdex u s-sif filgħodu titlaqgħa l-aħħar sessjoni plenarja. Il-Ħadd imbagħad jagħlaq il-Kunsill Ġenerali bid-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-ħsieb wara dan il-Kunsill Ġenerali u sabiex il-Partit Nazzjonalista joħroġ b'numru ta' proposti serji sabiex f'pajjiżna l-ġid verament jibda jitgawda minn kulħadd, kif fisser mal-Gazzetta il-Mument is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli f'intervista li kellu l-Ħadd. Clyde Puli qal illi l-Gvern mhuwiex jippjana fit-tul u għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jexpruna diskussjoni biex jara kif għandu jinbena pedament b'saħħtu għall-ġejjieni ta' pajjiżna. Għalhekk sostna s-Segretarju Ġenerali kulħadd huwa mħeġġeġ biex jipparteċipa f'dawn il-laqgħat li se jibdew il-lejla fil-lokalitajiet.